L-awditur Karl Cini kien ordnat mill-Pulizija biex jaffaċċja interrogazzjoni oħra li saret fil-bini tar-reati ekonomiċi fil-Ħamrun. Sa issa għadu mhux ċar jekk Karl Cini għadux qed jinżamm fuq police bail. Cini huwa l-persuna li kien sħab ma' Brian Tonna fit-tmexxija ta' Nexia BT, id-ditta li kienet fetħet il-kumpaniji sigriti fil-Panama. Karl Cini huwa wkoll l-istess awditur li f'Marzu tal-2013 ftit tal-jinbiss wara li l-Partit Laburista ħall-Gvern fideh kien bat email lill-kumpanija Mossack Fonseca biex jiftaħ dawn il-kumpaniji barra minn Malta. F'waħda mill-emails żvelata mill-Panama Papers, Cini kien qal li kumpanija minnhom ma kinitx għal Nexia BT iżda għal individwu u insista li d-dettalji kellhom jingħataw permezz ta' Skype. F'Settembru li għadda l-qorti kienet ordnat li friżar tal-assi tal-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat Keach Kembri kif ukoll ta' Brian Tonna u Karl Cini. Dan wara li l-Pulizija skattat investigazzjoni fuq allegazzjonijiet serji ta' ħasil ta' flus. L-ordni kienet indirizzata lil lista twila ta' banek u istituzzjonijiet finanzjarji sabiex jifriżaw il-kontijiet sakemm isiru l-investigazzjonijiet. F'Novembru imbagħad Brian Tonna u Karl Cini kienu għażlu li ma jirrispondux għad-domandi magħmula mill-bord tal-inkjesta li qed jinvestiga l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. B'Cini u Tonna jgħidu li kienu taħt investigazzjoni u fuq police bail u ma kienu għażlu li ma jwieġbu għall-ebda domanda biex ma jinkriminawx lilhom infushom.